Jekk joġobkom għatu lura s-sala tal-iskola lill-ulidna. U għada l-appell li qed isir mill-ġenituri li għandhom lill-ulidhom jattendu l-iskola primarja tal-Kulleġġ San Ignazju fis-Siġġiewi, appell li għamlu lill-awtoritajiet, partikolarment dawk tas-saħħa. Dan kif waqt ix-xhur qliel tal-pandemija tal-COVID-19 f'pajjiżna s-sala fil-binja tal-iskola fejn kienu jiġu organizzati diversi attivitajiet tal-istudenti kienet qed tintuża għal tamir mediku marbut mal-pandemija apparat illi għadu hemm biżgombru totali. Aħna ġejna hawnhekk biex terġa' tingħatalna lura is-sala li qiegħda magħluqa bħalissa biex nerġgħu nkomplu bl-attivitajiet normali tagħna li kienu jsiru qabel u jerġgħu jibdew isiru. Huma saħħu li wara li wliedhom għamlu kważi sentejn il-bot minn normalità issa bżonn li verament jaraw l-attivitajiet għaddejjin bħal qabel fosthom il-kunċert tal-milied illi jiġi organizzat f'din is-sala u li bdan li żgombru xarejn bot mill-festi kollox qed jindika illi ma huwa se jsir xejn. Il-kwistjoni ilha mill-żmien tal-COVID, jiġifieri midher hemm xi equipment fis-sala, aħna bħala ġenituri nixtiequ illi saħħa daw 3 snin gawdejna tfal b'mod virtwali u wara maskra laqas naraw wiċċhom bażikament issa li spiċċat il-COVID nixtiequ li nkunu nistgħu ngawduhom u anke tfalu li jkunu jistgħu jagħmlu Christmas concerts, prize days u affarijiet li kienu jagħmlu s-soltu. Il-ġenituri spjegaw li matul dan iż-żmien sansitra saru xi ħsarat fis-sala u għaldaqstant lanqas huwa biżżejjed li jiżbarazzaw is-sala iżda huwa meħtieġ li tingħata lura fis-sura li kienet qabel. Huma saħħu li wliedhom iridu lura n-normalità fl-iskola li tant kienu ilhom mixtieqin għaliha. Issa tfal li neħew il-maskla li l-iskola open, il-ġenituri jistgħu jidħlu joħorġu. They are looking forward li f'Diċembru li ġej jagħmlu il-konsert, ġifieri tfal fuq hekk biss qegħdin jitkellmu bażikament li jixtiequ li jerġgħu jintegraw, speċjalment dik il-ġurnata sabiħa li aħna l-ġenituri nerġgħu nidħlu fl-iskola u narawhom jagħmlu dak li ilhom neqsin ħafna minnu dawn l-aħħar 3 snin. Mhux għalina biss, għal tfal oħra għal min ġej warajna. Il-ħol hija tal-iskola tas-Siġġiewi tagħna, mela aħna rridu għalura. Huma appellaw lill-awtoritajiet sabiex it-tamir jitneħħa immedjatament mill-iskola u jitqedu f'postijiet aktar adegwati u talbu biex din is-sala tingħata lura lill-istudenti. U nimmaġina li bħala stores għandhom fejn jerfgħu m'hemmx għalfejn użaw l-iskola tagħna. U orrajt, użajnija l-iskola tagħna għax forsi hija iktar vijabbli għal-jom li jistgħu jidħlu joħorġu x'ħin iridu għax hija komda, imma ma jistax ikun nibqgħu komdi daqshekk li t-tfal tagħna jibqgħu neqsin minn dawn l-attivitajiet kollha minħabba nuqqasijiet ta' entitajiet oħra. Ġifieri dawn l-affarijiet iridu jarawhom u rridu naraw li għalmenu jisibu post ieħor alternattiv li u l-inna jtuna l-ħollura. Aħna dik id-din nitolbu, ma rridu xejn iktar, jekk joġobkom, tu inna l-ura, please. Francesco Catania, għal Net News.